Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Gvern ħareġ avviż legali li se jagħti serħan il-moħħ lil 7500 bidwi li jaħdmu raba tal-privat bil-qbiela. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-bidja Anton Refalo f'konferenza l-aħbarijiet tal-Gvern bit-tema Inwettqu flimkien. Din ir-riforma hija maħsuba biex tara jintlaħaq bilanċ bejn iż-żewġ naħat, jiġifieri s-sit ir-raba u l-bidwi, u filwaqt li ġew iggarantiti s-sostenibilità tal-bidja, il-produzzjoni u s-sigurtà tal-ikel u l-ħarsien tal-ambjent rurali. Il-Ministru Refalo spjega kif lan wara din il-liġi sussidjarja huwa li tipprovdi prezz ġust u xieraq għal kirja tar-raba agrikolu u fl-istess ħin toffri aktar ċertezza, stabilità u serħan il-moħħ fil-qasam. L-avviż huwa importanti ħafna u juri li dak il-gvernijiet jagħmlu wara li kif jaf kulħadd għamna l-emendi li kap 199 tal-liġijiet ta' Malta, anki varajna l-white paper dwar il-viżjoni li għandu l-gvern għal settur, issa ġejna hawn fit-tielet fażi biex qegħdin nistabilixxu il-valur tar-raba agrikolu fis-settur privat. Bekk il-bidwi għandek 7500 bidwi jkollu serħan tal-moħħ kif dan ir-raba jiġi valutat. Min-naħa tiegħu id-Direttur għall-Agrikoltura Marko Dimek spjega li dan l-avviż legali se jkun qed joħloq mekkaniżmu ta' kif jista' jkun stabbilit il-prezz ġust tal-agrikoltura. Ħajkun maqsum nistgħu ngħidu f'ġiex fażijiet, wieħed li jiġi stabbilit il-prezz bażi. Il-prezz bażi ħajkun jirrifletti l-inkam li hu ġenerat mill-agrikoltura. Mbagħad bħala top-up ikun hemm assessment ta' l-art agrikola individwali, dik l-art agrikola għandha kriterji tagħha, l-fatturi agronomiċi tagħha. Allura jkun hemm assessment fuq numru ta' kriterji li huma stabiliti fil-liġi li ssir minn nies tekniċi u jingħata punteġġ għal kull kriterju identifikat hemmhekk. Dak il-punteġġ jiġi konvertit valur li ma valur jiġi madut mal-prezz bażi u hemmhekk jiġi stabilit il-prezz. Mbagħad il-bord tal-qbiela jkun jista' jalloka massimu ta' 1.5% fuq dan il-prezz biex jiġi stabilit il-prezz tal-qbiela. Il-valuri ippubblikati se jirriflettu diversi fatturi bħal font tal-ħamrija, l-aċċess għall-ilma u l-aċċess għat-toroq fost oħrajn. Bekk ikun assigurat li ma jkunx hemm varjazzjoni ta' stimi għall-istess art agrikola. Dan il-valur se jkun ippubblikat fil-Gazzett tal-Gvern u għandu jiġi rivetut kull 5 snin.